Niro Spanjol ta' 20 sena li ma jaħdimx u li ju residenti f'San Ġwan inżamm arrestat wara l-ġimgħix li b'serqa aggravata ta' ġojjellerija minn sejf residenza fi triq Testa Ferrata fil-Gżira nhar 8 ta' Diċembru u jieġib mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet kif hu ġie arrestat waqt li kienet jaqsam it-triq u fuq unstab arloġġ ta' valuroli li kien insteraq mis-sejf kif ivverifikat minn aġent Malti. Mis-sejf insterqu wkoll qatt ta' ġojjelleriji oħrajn u flus kontanti. Jirriżulta li allegatament l-imputat uża karozza tal-kiri biex iwettaq is-serqa. Il-karozza li jimmamra b'dejta trek kienet fiż-żona fil-ħin indikat li fih seħħet is-serqa. Fil-qorti ma saret ebda kontestazzjoni għal validità tal-arrest, waqt li d-difiża għamlet talba għal ħelsien mill-arrest li iżda ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif il-fedina penali tal-imputat mhix netta m'għandux impjeg kif ukoll li kiser qatt ta' kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qrati. Fil-fatt Spanjol ġie akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Fid-dawl ta' dan il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien u ordnat li jinżamm arrestat. Raġel ta' 27 sena ngħata l-ħelsien mill-arrest batta kundizzjonijiet wara li tressaq il-qorti mixli b'allegat vjolenza domestika fuq l-eks sieħba tiegħu li wkoll ommu liedu ta' 4 snin u ta' 8 xhur. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-allegat vittma qalet li kien hemm ftehim biex hu jagħti xi rigali lit-tfal fejn talaba jmur wara residenza tagħha iżda qaltlu biex ma jmurx minħabba missiera. Minkejja dan hu mar xorta waħda fejn allegatament ħeppalja u kkawżala ġrieħi ta' natura ħafifa. Jingħad li l-mara bdiet tirċievi qatt ta' messaġġi insulenti wara li r-raġel sabtilha l-mowbajl mal-art. Hija ammettit ukoll li hu ġabru lura u ma kkawża ebda ħsara. Minkejja dan id-difiża qalet li kienet il-mara li waqqet il-mowbajl u li offenditu bl-eżis tiegħu fil-kafetterija fejn kienet. Jirriżulta li dan ma kienx l-ewwel rapport li l-mara għamlet fil-konfront tas-sieħeb tagħha u minn risk assessment irriżulta li din kienet f'periklu estrem. Intqal ukoll kif hu ilu ma jara lil uliedu għal 3 xhur sa minn meta waqfet ir-relazzjoni bejn iż-żewġ partijiet. Id-difiża qalet li jinsab għaddej każ ieħor fejn l-allegat vittma sawwat lill-ommu. Fl-awla l-imputatu u rabatu deru viżibilment emozzjonati hekk kif issemmew l-ulied. L-imputat kien ukoll rikoverat fl-Isptar Monte Carmeli minkejja li qatt ma kellu problemi ta' saħħa mentali preċedenti, dan filwaqt li jikkoopera mal-pulizija. Id-difiża tkellmet dwar kif hu kien sejjer kunċert tal-iskola tat-tifla u l-omm ma batitix l-iskola biex ma jkunx jista' jara u saħansitra ma jafx jekk it-tarbija hix m'għamda avolja l-omm tellet xi ritratti tat-tarbija bl-ibsa tal-magħmudija. U qal kif saħansitra prova jmur il-parents day tat-tifla u ma ħallitux. Qal kif hu baqa' jħallsilha l-kera anke meta ma baqax jgħix magħha u dejjem xtara dak kollu li hemm bżonn tfal. Intqal ukoll kif hi ma ħallitux imur għall-okkażjoni tal-preċett ta' ibnu ieħor filwaqt li lanqas kienet ħalli jmur il-ġim. It-talba tad-difiża għal ħelsien mill-arrest saret ukoll fuq il-bażi li missier l-imputat jinsab marit u qed jiġi rikoverat fl-Ingilterra. Hawnhekk il-prosekuzzjoni spjegat kif l-imputat qed jiġġieled biex jara lil uliedu hekk kif hu dejjem stinka biex jarahom, tant li kien ukoll f'impjieg part-time. Kien għalhekk li l-imputat ingħata l-ħelsien mill-arrest batta kundizzjonijiet, dan filwaqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma.